His Holiness Pope Francis will make an apostolic journey to Malta from the 2nd to the 3rd of April 2022. Dan tħabbar f-messaċ mil-Vatikan fit-tmim il-pontifikal fil-solenita ta' naufraġju ta' San Paul fil-Belt Valletta, festa nazjonali li ta' kull sena tiġi ċelebrata b'tantozza mil-poplu kollu għaliex torbot il-kultura ta' pajjiżna mal-eru kristjani tiegħu. Fil-messaċ intqal il-Papa se jkun qed iżur il-Belt Valletta, ir-Rabat u Għawdex fost postijiet oħra. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna waqt l-omelija qal li l-imħabba li San Paul wera magħna għandna napplikaw għallum il-ġurnata biex bih nirrispettaw lil kull individu. Ifittex il-ħatab u tkuk biex jitma' din il-ħoġieġa. U parti minn dawk li qed jieħdu ħsieb ħadd ieħor. Dan l-Apostlu li tgħallem fl-iskola ta' Ġesù li min irid ikun l-ewwel irid ikun għaddej ta' kulħadd. L-Arċisqof kompla jgħid li l-imħabba tirrappreżenta l-gratitudni ta' kull individwu u saħaq li l-imħabba tidher permezz tas-sabar, il-paċenzja u l-maħfra. L-imġiba tajba. Xi tfisser? Għax l-imħabba tagħmel il-ġid lill-oħrajn u tara kif terfaħħom. Min iħobbok ma jkisrekx, min iħobbok jerfak, jagħtik il-ħajja mill-ġdid. U jgħid li tħobb mill-ludi tfisser li tagħmel il-ġid. Preżenti għall-Pontifikal kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella u l-Kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech. Spikkat ukoll il-preżenza tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li qed iżżur Malta għall-ewwel darba minn mindu ġiet eletta f'din il-kariga. Minkejja t-temm mill-isbaħ din is-sena reġa' tħassar il-marx tradizzjonali li jsir kmieni wara nofsinhar minħabba r-restrizzjonijiet tal-pandemija filwaqt li fil-għaxija ħarġet il-vara ta' San Paul mingħajr il-purċissjoni. Fil-fatt, fis-sitta u nofs ta' filgħaxija, il-vara ta' San Paul inġarret għall-wita fit-triq tal-Knisja minn huwa mill-banda tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valette li ta' tkunċert ta' n-nijiet u marċi Paulini tal-okkażjoni. Il-pubbliku li attenda l-kunċert li beta fis-seba ta' filgħaxija ġie maqsum f'żewġ babiż distinti skont il-protokolli maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Dan il-kunċert minkejja li sar b'mod differenti sar wara pressjoni ma taqta' xejn min-numru ta' qdiet tal-festi li saħħu li kienet qed issir diskriminazzjoni assoluta mal-festi li solitament isiru fix-xhur ta' frar u marzu, hekk kif il-festi se jkunu qed jittellgħu b'mod meqjusa normali minn April.